Fis-sezzjoni dwar il-faċilità korrettiva ta' Kordin, il-Kumitat kontra t-Torturi tal-Kunsill tal-Ewropa laqa l-istrateġija operattiva ġdida, iżida fi pjani ta' kura, is-sostem psikoloġiku u iżida fl-enfasi dwar id-drittijiet u l-ħarsien tal-priġuniera. Irrimarkat li interventi psikosoċjali saru fuq bażi regolari u b'mod rigorus. Dwar il-faċilità korrettiva ta' Kordin, il-Kumitat qal li s-sistema ta' kura tas-saħħa ratti tip sinifikanti mill-aħħar analiżi li saret fl-2015. Fost oħrajn qalet li l-klinika kienet f'qagħda tajba, kellha tagħmir adegwat u żdiedu l-ħaddiema. B'mod ġenerali l-biċċa l-kbira tal-priġuniera qablu li ġew trattati sew mill-ħaddiema u li kien hemm atmosfera kalma u taħt kontroll. Madankollu r-rapport jindika wkoll allegazzjonijiet ta' ħaddiema li taw daqqiet ta' ħarta li xi priġuniera jew li kultant ġew mbottati b'mod salvaġġ. L-akbar tbeżbiża ngħata dwar is-sitt diviżjoni minħabba l-kondizzjoni ħżiena tagħha u żmien li l-priġunieri jagħmlu fiha. Il-proċess ta' dħul fil-faċilità taqsima tal-osservazzjoni ġew diskritti bħala problematiċi. Irrakkomanda biex ma jkunx hemm monitoraġġ b'CCTV b'mod kostanti sakemm mhux f'każ ta' riskju għoli u biex iż-żoni ta' toilets ikunu inqas viżibbli. Ir-rapport jappella wkoll biex il-priġuniera jkollhom aktar xogħol fuq idejhom biex jelbu id-dwejju u l-frustrazzjoni. Appellata l-aktar ċelel kbar u għal-alternattivi effettivi bħalma hu l-electronic tagging. B'reazzjoni l-Gvern qal li fl-aħħar snin għandu pjani fis-seħħ ta' titjib infrastrutturali. Semma ħruġ tofferta l-bini ta' diviżjoni ġdida li tilqa' fiha 120 priġunier. Semma li din is-sena se jitlestew faċilitajiet fit-taqsima tan-nisa, fit-taqsima forensika fl-Isptar Mount Carmel, f'Diviżjoni 19 u l-bini mill-ġdid ta' Diviżjoni 8. Dwar iċ-ċentri ta' detenzjoni, d-delegazzjoni qalet li ħadet impressjoni aħjar minn meta żarithom 5 snin ilu, mod partikolari għax kien hemm ħafna inqas immigranti fihom. Madankollu tgħid li ċ-ċentri ħalfar u ta' ħalsafi baqgħu wisq karċerari. Laqgħu x-xogħol li għaddej fil-asis tal-Pulizija, innitaw li ma kien hemm ebda allegazzjoni ta' trattament ħażin ta' persuni waqt li kienu arrestati, waqt li talbu għal titjib fiż-żamma tar-records laqgħu l-implementazzjoni tal-body cams. Ma' TVM News il-Ministru Byron Camilleri fisser dan ir-rapport bħala l-aktar pożittiv li qatt kellha Malta dwar il-postijiet ta' detenzjoni.